Għalhekk nemmen li wasal il-mument li niġi għandkom bħala Prim Ministru u nitlobkom il-fiduċja għall-ewwel mandat tiegħi mingħand il-Maltin u l-Awċin kollha. 20 ta' frar minn fuq il-fosos tal-Furjana, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-għażla fidej il-poplu kienet skedata għas-Sibt 26 ta' Marzu. Minn hemmhekk bdiet kampanja elettorali bil-Partit Laburista iwassal il-messaġġ ta' Malta flimkien. Għażla bejn il-passat u l-futur, aħna l-futur! Matul din il-kampanja elettorali, il-Partit Laburista ippreżenta il-Manifest Elettorali Malta flimkien għal futur sabiħ tal-poplu Malti Wawċi. Kien mal-ewwel sigħat tal-kampanja elettorali li l-Partit Laburista ħabbar l-ewwel prioritajiet fosthom dak ta' investiment ta' 700 miljun euro f'7 snin sabiex ikun hemm spazju ħodor fl-urban. Proposta oħra kienet dik li fl-ewwel mitjum ta' Gvern Laburista jiddaħħlu emendi aktar b'saħħithom fil-liġi tal-IVF dan wassal biex aktar koppji jistgħu jsiru ġenituri. Matul il-kampanja elettorali, il-Partit Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela mexxa kampanja pożittiva, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech kellu kampanja negattiva. Dan derċar fid-dibattiti li saru matul din il-kampanja, Robert Abela kien konvinċenti u ħareġ il-prioritajiet tal-Partit Laburista fil-Gvern b'kuntrast kbir mal-messaġġ ta' negattività u proposti mhux kostit tal-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech. Il-kampanja elettorali tal-Partit Laburista kienet waħda li saret man-nies. Spikkaw il-laqat man-nies taħt it-tinet fl-attivitajiet ta' Reliti Malta u anke Together in Concert fl-MFCC f'Taqali. Dan fil-waqt li tmexxija tal-Partit Laburista flimkien mal-kandidati iltaqgħu man-nies f'diversi lokalitajiet. Is-Sibt 26 ta' Marzu wasal il-jum meta l-poplu kellu jażel it-tmexxija tal-pajjiż għal 5 snin ta' wara. L-għada sar magħruf li Malta għażlet futur sabiħ hekk kif il-poplu tal-akbar mandat elettorali l-Partit Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela. Il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali maġġoranza ta' madwar 40,000 vot. Dan fisser li għall-ewwel darba fl-istorja tal-elezzjonijiet f'pajjiżna partit politiku kiseb il-maġġoranza assoluta tal-voti fi 3 elezzjonijiet konsekuttivi, jiġifieri 50% u aktar. It-tnejn 28 ta' Marzu, Robert Abela ħal ġurament bħala l-14 il-Prim Ministru ta' Malta. Jiena Robert Abela solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza d-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta. Mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħin. Il-ħalfa li Dr. Abela għamel quddiem il-poplu kienet sinifikattiva ħafna għaliex qatt daqs din l-elezzjoni ma kellna Prim Ministru b'mandat b'saħħtu fl-istorja ta' dan il-pajjiż sovran. Il-Belt spikkaw lil Winbojot u Homor u l-ferħ tan-nies għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' poplu wieħed. Fl-ewwel indirizz tiegħu f'din il-leġislatura, il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-għajta ta' Malta flimkien ma kienitx sempliċi għajta ta' kampanja elettorali, imma il-mod li bih irid imexxi fl-ewwel mandat li jingħata mill-poplu.